Il-bidla li taqadna trid wassal għal tibdil fil-ħsieb imma ma tabbondunax dak it-tajjeb kollu li l-Partit Nazzjonalista kien aġent tiegħu mindu twaqqaf. Iddikjara dan il-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li tlieta indirizza l-aħħar laqgħa taħt it-tinda qabel il-meeting tal-Indipendenza. Mod ġdid li qed nipproponu qed juri li rridu nagħmlu l-politika b'mod ġdid, maħniex qed niddipartixxu minn dak illi kellna tajjeb qabel. Għal il-politika trid tkun waħda nadifa li tħares il-qudiem imma ma tifridx lil poplu għaliex pajjiżna għandu dan il-bżonn. Għal kontrarju l-Gvern mhux interessat f'diskussjoni u stieden biss lill Partit Nazzjonalista l-Kumitat Tekniku dwar l-iskard b'deċiżjonijiet li diġà ttieħdu. Mela ejja l-Gvern ikun serju, ejja l-Gvern ma jitħaqx bin-nies, ejja l-Gvern jgħid eżatt fiex qed jistedinna. U jekk il-Gvern wara d-deċiżjonijiet li wara li ħalla it-trapas ta' żmien jażel u issa rrealizza illi ħoloq problema li innifsu ma jużax lil Partit Nazzjonalista biex jipprova isolvi l-problemi li ħoloqu. Għalju lest jikkonsidra l-Partit Nazzjonalista jattendi għal laqgħat fejn isiru d-deċiżjonijiet jew jiġu skrutinizzati d-deċiżjonijiet imma mhux lest li jkun hemm biex jiġġustifika id-deċiżjonijiet li diġà ttieħdu. Adrian Delija ħa diversi mistoqsijiet minn membri tal-kumitati fost l-oħrajn wieħed mill-ġdid li l-Partit Nazzjonalista se jibda jibgħat regolarment mill-inqas suġġett wieħed biex il-membri tal-kumitati jgħaddu l-opinjoni tagħhom. Impenn ieħor li l-kumitati jkunu iżjed firxa wiesa kemm flatajiet kif ukoll sess bl-inklużjoni ta' taħlita ta' professjonisti u ħaddiema ta' snajja biex dawn il-kumitati jkunu riflessjoni tas-soċjetà. Żvela li diġà talab il-lista kollha ta' tesserati li ma vvutawx fl-elezzjoni għal kap tal-partit u wieħed li se jibda jiltaqa' ma' kull wieħed u waħda minnhom biex jkompli l-proċess ta' għaqda interna. Meta mistoqsi mill-membri tal-Kumitati u l-ferat tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-importanza tan-negozji, investiment fl-użu tal-medja soċjali biex il-messaġġ jasal għand in-nies, kif ukoll enfasi biex il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista jintanżlu kemm jista' jkun malajr biex jiġu preparati għall-elezzjoni waqt li n-nisa jitqiesu ugwali. Il-weda tiegħi għan-nisa fil-partit illi kull bieb li xi ħadd jipprova jagħlaq lil xi ħadd sempliċement minħabba l-gender, is-sess tiegħu u x'inhu ħajkollu dak il-bieb jarġa' jinfetaħ beraħ u jinfetaħ beraħ minni personali. Mill-ġdid Adrian Delija tkellem ukoll dwar iż-żgħażagħ il qal huma interessati fil-futur tagħhom u allura jridu jkunu strumentali fit-tfassil tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Aħna maħniex ħanamlu politika maħmuġa, maħniex ħanamlu politika bażata fuq il-firda u l-mebeda, imma ħanamlu politika li tintriga illi teċita li żgħażagħ tagħna għaxija revoluzzjoni tal-idejat. Naċċertak li żgħażagħ femuha, iż-żgħażagħ ġejjin u żgħażagħ ħajkunu magħna f'dan it-traġitt. Iżda fl-istess waqt Adrian Delija referaw kollha l-importanza tal-anzjani, l-esperjenza u l-arfin tagħhom biex jgħinu lill-Partit Nazzjonalista jimxi l-qudiem. Dan fil-waqt li appella biex il-problemi soċjali ma jibqgħux jiġu diskussi fuq livell politiku imma dak soċjali u esprima solidarjetà mal-ħaddiema tal-Ermolta. Il-kustjoni tal-Ermalta fejn il-Gvern ma qed jgħid xejn, ma qed jiżvela xejn, ħlif lill-lest li jikser il-liġi li jagħlaq il-kumpanija jarġa' jiftaħha u jdaħħal ħaddiema ġodda. Ksur, teddita ksur tal-liġi lampanti, ksur tal-liġi industrijali u maħniex ħanibqgħu sikta. Waqt li tkellem dwar iż-żoni tal-ewwel distrett tappella l-azzjoni immedjata għall-immodernizzar u twelid mill-ġdid tal-lokalitajiet li qed jotru taħt problemi ta' binjiet abbandonati, vojta, bi kriminalità u l-legalitajiet rampanti. U meta mistoqsi jekk ippreparax id-diskors għal meeting tal-Indipendenza, din kienet ir-risposta ta' Adrian Delija. Jien għamilt 3 ijiem hawnhekk nitkellem man-nies, nitkellem mal-kandidati tagħna, nitkellem mal-ferat tagħna. Kif qatt stajt nipprepara xi ħaġa qabel ma nisma' lilhom, qabel ma nintaqa' man-nies, qabel ma nkun naf fejn hu il-polz tal-poplu tagħna, tan-nazzjonalisti, f'din li hija festa mhux tan-nazzjonalisti, tal-Maltin, meta il-Prim Ministru jarġa' jagħżel illi jsifer imur barra minn Malta fil-festa tal-Indipendenza, fil-festa li taqadna Maltin il-koll.